Ikomplu jippersistu l-problemi għall-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta. Dan hekk kif fl-aħħar jiem bosta passiġġieri kienu affaċċjati b'numru ta' delays fit-titjiriet tagħhom minħabba nuqqas ta' pjanar. L-editorial ta' Times of Malta pubblikat il-ħadd tef aktar dawl fuq din ir-realtà tal-linja nazzjonali u għal ftit tal-ġimgħat ilu l-Ministru responsabbli Clyde Caruana insista li t-taħdidiet kienu għadhom għaddejjin mal-Kummissjoni Ewropea. Iżda fl-ebda mument ma ċaħat li sal-bidu tas-sena l-ġdida pajjiżna se jkollu linja tal-ajru ġdida. Dan minkejja li ċ-chairperson tal-Air Malta kien ċar ħafna fi kliemu u stqar li l-linja nazzjonali se tagħlaq sal-aħħar tas-sena. Il-Ministru Clyde Caruana konferma fil-Parlament li f'każ li seħħ ftit tal-jemilu kien hemm numru ta' piloti li rifjutaw li jidħlu xogħol minflok piloti oħra li kienu ma jifilħux. Dan wassal sabiex kien hemm numru ta' titjiriet li ttardjaw minħabba li kellhom jerġgħu jiġu skedati. L-editur ifakkar kif l-Air Malta ilha żmien twil tirreġistra telf, b'ħafna jsaqsu għala qatt ma ttieħdu azzjonijiet konkreti dwar din is-sitwazzjoni meta huwa ċar li pajjiżna għandu bżonn investiment qawwi f'dan is-settur tant kruċjali. U meta sa ftit ilu l-eks Ministru Konrad Mizzi kien sqar li l-Air Malta rkupurat finanzjarjament. L-MHRA ukoll kienet turid tħassib tagħha l-fatt li din is-sitwazzjoni qed timpatta lis-settur turistiku dan minn barra d-daqqa li se jkun hemm fuq il-ħaddiema tal-linja nazzjonali tal-ajru u l-familji tagħhom. L-aħbar tal-eluq tal-Air Malta kienet ġabet barax ta' kritika minn bosta persuni, e kif ħafna kienu kritikaw lil gvern li konsegwenza ta' deċiżjonijiet bla toġġ mill-gvern ta' Robert Abela, l-Air Malta se tispiċċa tfalli għax il-gvern ma rnexxilux fost oħrajn jikkonvinċi lill-Kummissjoni Ewropea għal pakkett ta' għajnuna tant meħtieġa. Sissa għaddew aktar minn xarejn minn meta ċ-chairperson tal-Air Malta iddikjara li l-linja nazzjonali se tagħlaq sal-aħħar tas-sena. Bil-ħaddiema għadhom fil-għama e kif ma jafux se jkun il-futur tagħhom u se jiġri minnhom.